The connections. I want to tell Porsche. Alleluja. Amen. Rajtu kollox, ma lezza saħwa. Għadkom kif rajtu, dar raġel, kamamkom ġil rajtu fuq YouTube, Nick Vujicic. Dar raġel twilet minajr idejn u minajr saqajn. Pero dal-video għet norijulkom fuq il-messaċ li l-mulej ilu jisajjar joġofija għamadwar ġimma. Għalix, waħda mill-affarijiet li ammirajt ħafna fih, apparti Alla biss jaf xil-battalji kellu jeleb biex ikun dak il-persuna li l-lum ikun, imma qatt ma waħħal fil-mulej. Smajtuħ jgħid sew? Qatt ma qal għax Alla għamilni hekk. Smajta? Għax Alla ġabni hekk. Issa, ħadd minnkom minni minn daw kollet jaraw dan il-messaġġ fuq YouTube, televiżjoni u Facebook, ħadd ma jista' jitkellem wara li ra raġel bħal dak, meta raġel bħal dak mingħajr idej bla saqaj, jista' jgħid li mhux Alla għamilni hekk. Imma minflok qatt tingerger fuq dak li m'għandix, bdejt nirringrazzja Alla fuq dak li għandi. Ejn itolbu. Amen? Itolbu miegħi. Missi għaddi singrazzjawk li jint għandek kelma għal poplu tiegħek il-lejla. U ħatol żgur u ħatinfed ħafna qlub u tiftaħ bosta għajnejn, speċjalment dawk li qed ifittxuk. Għax inti wettna li min ifittxek isibek. Min jitlob jirċievi, min ħabbat jinfetaħlu. Għalhekk Spiritu Santu tkellem mal-poplu tiegħek. Malti u għawċi permessa del-messaċ u rċivi glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu. Kama minnkom intom, għas ħansaqsi lilkom, ħansaqsi xamel jew ġili smajtu kif ħadd ieħor jitkellem miegħek. Għaw xi ħadd ġil qallek għax Alla għamilni hekk? Għaw xi ħadd qallek? Ġili smajtuna. God made me that way. Sewwa. Għaw min jgħidlek jon kella Alla permettija. God allowed it. Għaw min ġili għalu l-kek? Għaw min ġili jint setek? God allowed it. Ġili smajtu li min jgħid allura la Alla ridni hekk, għalhekk jiena kif jien, għax Alla ridni hekk. Waħda mill-affarijiet li bosta jgħidu hija di, speċjalment nies li ġeneralment huma tarhom ikollhom ċertu rabja lejn Alla, odju, rabja lejn il-Knisja, u meta ngħid il-Knisja il-poplu tal-Alla, right?
rabja li l-Kristjani, jattakkaw il-Kristjani, jattakkaw il-Bibja, jattakkaw il-Kristu, għaliex huma jgħidu xi ħaġa kisimgħuha. Għax jekk Alla għamel kull wieħed minna u stess u krejani eżattament kif jien, mhux hekk intom temmnu Kristjani. Kemm minnkom Kristjani li intom hawn temmen li Alla kreak int kif int. Issa għandna hekk, għandna hekk, għandna hekk, u għandna ma nafx xaq ma nirrispondi fuq di, suppost. Alla, morru fi ktib ta' għal dawk li tridu għandkom il-Bibja, iftħu l-Bibja. Morru fi ktib ta' Ġenesi kapitlu 5. Ġenesi kapitlu 1, vers 26, Alla ħala il-bniedem fuq iġbija u fuq is-sura tiegħu. Sewa vera jew le? U fuq iġbija tiegħu fuq is-sura tiegħu għamilhom mara u raġel. Semmejt xi ħaġa jiena nhar l-erba' li għaddew. Għamilhom mara u raġel. Issa meta Alla ħala il-mara u raġel fil-bidu tal-kreazzjoni, għamilhom perfetti, iva jew le? Alla krejhom perfetti, iva jew le? Amen. Għamilhom perfetti. Imma x'ġara? Nafu li mbagħad Adam u Eva dimbu irribellaw, tilfu l-istat ta' kif kien oriġinarjament Alla ħalaqhom. Ġifieri, issa once li dimbu ħaduha kontra Alla, ma ridux ir-rieda tal-Alla, ma ridux isegwu u iservu lil Alla li ħabbhom ikkrejhom u tom kollox. Once li qalu le għal xi ħaġa, ma realizzawx li qalu iva awtomatikament għall post. Ġanejda di. Meta Adam u Eva qalu Alla għallhom tiklux minn din il-frotta ta' din is-siġra, għaliex il-moment li intom tiklu minna intom tmutu. Issa ħafna minnkom qabel laqqas kontu tafu, kien hemm żewġ siġriet fil-ġnien, kontu tafu għalli kien hemm siġriet? Hemm is-siġra tal-arfin, tal-arfin tal-ħażin u tajjeb. U kien hemm siġra oħra fin-nofs, mhux waħda ta' kien hemm. Kontu tafu għall-Bibja di? Fil-Bibja tagħkom edha. U hemm is-siġra tal-ħajja. Dawn x'ħin iridu, f'kwalinkwa ħin li ridu, setgħu jiklu kemm iridu mill-siġra tal-ħajja, imma minflok għażlu mis-siġra tal-erf. Jew siġra tal-arfin, mhux tal-erf, it's not wisdom, is the tree of knowledge, not the tree of wisdom, the tree of għax erf aħna ngħidulu where elf is wisdom l-Ingliż. The tree of knowledge. Ma meta kielu mill-siġra tal-arfin, il-Bibja tgħidlek daħal id-dnub, ġew taħt saħta, ma waqgħux iktar taħt id-dominju tal-Alla, ġew maħsuda ħadhom over is-saħta, il-mewt, id-dnub u ġew sottomessi instantanjament taħt id-demonju. F'ħakkatajn ma nafux eżattament kemm kienu ilhom maħluq Adam u Eva, ma nafu li għamlu xi żmien jgħixu fil-perfezzjoni l-ormonija tal-Alla, ma kien hemm xi żmien li għażlu Alla millhom għażla. U Alla għamel xi ħaġa fid-dinja, l-ikbar virtu fid-dinja hija il-libertà tal-għażla. Dik hija l-ikbar virtu fid-dinja, il-libertà tal-għażla. Ma tistax tħobb, ma jisaqqas li maħabba ma teżistix mingħajr il-virtu tal-libertà tal-għażla. Dik hija l-ikbar virtu, l-ikbar potenzjal, l-ikbar qawwa li teżisti fid-dinja, il-libertà li tażel. Amen? Fil-ktib ta' Ġenesi kapitlu 5, naraw mbagħad wara li waqgħu fid-dnub, ma baqgħux iktar taħt il-kopertura ta' Alla,
ma baqgħux iktar fil-preżenza tal-Alla, ma baqgħux iktar fix-xbija tal-Alla. Ma baqgħux iktar fix-xbija tal-Alla. Ħana ġesaqsikom mistoqsija. Kemm minnkom intom maħluqa fix-xbija tal-Alla? Kollha għandkom żball. Ħadd minnkom huwa maħluq fix-xbija tal-Alla. Naf li lkom tisimgħu għadi umorkom kollha. Imma gidba faħxija. Adam u Eva kienu fix-xbija tal-Alla, mhux jiena u int. Mela Alla ħalaq il-korruzzjoni, mela ħalaq il-perverzjoni, mela Alla ħalaq id-dnub, mela Alla ħalaq il-gideb, mela ħalaq il-serq. Dak affarijiet li huma il-lifestyle business as usual kull jum għalikom. Mela maħniex fi xbija tal-Alla. Mela fiex bija ta' min aħna l-lum aħna? Fiex bija tommok u missirek? Jow tixbaħ l-ommok, jow l-missirek, jow tixbaħom naqra t-nej. Ġenesi kapitlu 5, isma' għadi. Dan u ktib ta' nisel ta' Adam, ġviri dan u ktib tal-familja tal-lineage ta' Adam. Meta Alla ħalaq il-bniedem, fiex bija ta' Alla għamlu. Ġviri sakemm Alla ħalaq il-bniedem u baqa il-bniedem taħt is-sudditu, taħt il-qawwa, taħt is-sottomissjoni, taħt l-awtorità, taħt id-dominju ta' Alla, għal il-bniedem baqa taħt u l-istess iġbiet Alla. Imma Alla milhom raġel u mara u ħalaqhom. U berikom u semmihom bniedem nar il-ħolqien tagħhom. U wara li kienu dimbu u ġew imkeċċija mill-ġnien ta' Eden, ġew imkeċċija mill-preżenza tal-Alla. Issa wara, vers 3, kapitlu 5 ta' Ġenesi, Adam kellu 130 sena. Meta wilet iben mhux fi sbija tal-Alla ma darba, imma fi xbija tiegħu. Kemm ilhom jgħidulna aħna maħluqa fi xbija tal-Alla. Mhix vera. Gidba. Dik ma terġax issiba fil-Bibja. Aħna issa maħluqa fuq iġbija ta' Adam u Eva. Fid-dnub, fis-saħta, fil-ħmiġ, fil-ħażen. U din importanti għal dawk li jiġu jgħidu I was born this way. Yo, God made me. Actually, to be honest, it's true. You were born the way you are. You were born the way you are. Infatti vera. Inti twilit midneb. Inti twilit ħażin. Jiena u inti twilidna misħuta. Jiena u idni twilidna mifruda minn Malla. Anzi, jiena u inti twilidna minn ajr Alla. Jiena u inti twilidna il-bot minn Alla. Daw kollha frażijiet fil-Bibja fit-Testament il-Ġdid. U anke fit-Testament il-Qadim. Sanna ftit. Għadni kif biddilkom it-teoloġija kollha ta' moħħkom. Titilqux għalissa jekk tista'. Ħana sara tmim. Qed tifhmu xi ħaġa? Amen. Isimgħu għadi ħankompli naqra vers 3. Adam kellu 130 sena meta wilet iben fis-sura u xbija tiegħu. Mela mhux iktar fis-sura u xbija Alla. U semmih Set. Isimgħu għal dawk li intom ġili kalkom mistoqsijiet. Illa allura tfal minn fejn ġew. Ġili qalulkom di, ġili saqsejtu għal kif ġew il-familji, isimgħuha. U wara li wilet lil Set, Adam għex 800 sena oħra u wiled subien u bniet. Mela kien hemm is-subien u kien hemm il-bniet. Aħna nafu b'Set, Abel u Kajin. Imma kellu subien u bniet oħra li ma nafux isimhom. U kienu li jiem, jom kella tista' ssibhom ukoll fil-kapitli li miss. U kienu li jiem kollha li għex Adam 930 sena. Jekk intom tindunaw moħħkom ħanamlu osservanza. Illum ħanamlu naqa' Bible study.
Intom tindunaw li qabel il-diluvju id-nies kienu jgħixu iktar? Dik mhix fantaxxienza, dik hija fatt. Dik fatt. Qabel id-diluvju tal-kapitlu 6 ta' Ġenesi, in-nies kienu jgħixu ħafna iktar. Ħanilkom xi ħaġa osservanza oħra tridu. Qabel id-diluvju, jekk intom tindunaw, ħadd ma kien jimrat. Ma kien hawnx mart. Ma kien hawnx mart qabel id-diluvju. Ħa iż-żmien biex il-bniedem jibda jiġi kif jgħidu bl-Ingliż corroded. Qed tifhmu xi tfisser corroded bil-Maltix tgħidilha. Xorta corroded ngħidula aħna, nużaw l-kelma corroded, jitmermer. Ftakar kemm hawn minkom ġieli imrattu. Dak għax il-tħassir tal-bniedem qed jaħdem fik. Kemm hawn minkom meta mrattu mortu għand it-tabib ħadtu l-mediċina għamiltu xi ħaġa biex tfiqu. Għax hemm ġo fikom ingrained li ma tixtieqx tmut. Tidnejlek għaliex? Għax inti ma ġieli ma Alla ma ħalaqx il-bniedem l-ewwel bniedem, mhux int, biex imut. Id-DNA tiegħek kontinwament tajjat irrid ngħix. Imma hemm liġi iktar b'saħħitha li qed tgħix fik hija l-liġi tal-mewt. Mela għal kull min jwaħħal falla, jiena kif jiena xalla minni hekk, qed tgħid ereżija u qed tgħid ħmerija u qed tgħid dawwa. M'intix maħluq fi ġbija tal-lenti, sorry. Adam u Eva biss kienu maħluqa fi ġbija tal-la. Jiġifieri jekk jiġi xi ħadd jgħidilkom fuq xi televiżjoni jew xi reliġjuż korrott mixtri pupas tad-demonju u jgħidlek imma Alla għamilhom hekk, Alla m'għamilhomx hekk. Bħalma Alla m'għamilx lilek hekk. Alla lili ma ħalaqniex fornikatur, imma konni fornika. Għal dak li ma tafux tfisser m'għandax xaqseb xejn mal-forketta, għandha xi tfiss u laqqas mal-forn. Li tfisser hija tagħmel sess ma' raġel man nisa jew mal-irġiel, ma jiena ma' nisa biss kont nagħmel. Alleluja, tiffornika. Sewa Alla ma ħalaqniex fornikatur. Jiġifieri meta kont niffornika, Alla milni hekk. Sewa, jekk raġel imur ma' mara, anke inkluż ma' mara miż-żewġa, ma Alla milni hekk adulteru. Jekk raġel jew mara tikdeb, ma jistax jgħid Alla milni hekk nikdeb. Jekk xi ħadd ħobb jisker, ma jistax idur lejna le Alla milni hekk nisker. Jekk inti giddieb u tħobb tikdeb u tħarref, ma tistax tgħid Alla milni hekk inħarref. Iqaf waħħal falla. Alla m'għamlekx kif int. Il-ħadd m'għamelek fid-dinja. Alla kien hemm koppja li għamilhom perfetti. Imma dawk ma baqgħux jeżistu iktar. Ir-razza tagħhom ma baqax teżisti f'din id-dinja. L-ispeċi tagħhom ma baqax teżisti. Qed taqbdu xi ħaġa? Amen? Għax issa once li huma dimbu, il-kelma timbu ġifieri immissjaw il-marka, il-livell li Alla kien ħalaqhom biex ikunu jgħixu fih. Kemm hawn minnkom intom dnibtu. Għamiltu dnub, għolli dik. Min ma jgħollix idejkom ħantukom xi baġġa bil-istess. Kollha dnibtu. Mela sena ftit, meta inti dnibt? Dak it-tort Alla għax int maħluq fi ġbija ta' Alla? Qed tifhmu li ħadd minnkom huwa maħluq fi ġbija ta' Alla? Mela jekk tkun hawn xi ministru fuq it-televiżjoni jgħidilkom aħna maħluqa fuq ġbija ta' Alla, ħalli nkun fair, ħankun fair. Jiddependi kif qed jirrakkonta ħanidu hekk. Imma jekk toħodha teoloġikament u biblikament huwa żbaljat minn kull punt.
Meta inti għandek xi saċerdot liberali korrott mixtri mid-demonju u li hawn ħafna f'Malta bħalhom, u jiġi jgħidulek xi ħmerja eretika fuq it-televiżjoni, u jiġi jgħidlek xi ħadd li huwa fil-ħajja omosessuali għax Alla ħalqu hekk, mhux Alla ħalqu hekk. Jekk lesbjana laqqas inti ma Alla ħalqek hekk. Għax inkella jiena niġi ngħid Alla ħalaqni fornikatur, inħobb niġri man-nisa. Alla jħobbni? Iva. Ma mhux għax Alla ħalaqni hekk. Alla għandu weju tama għalija? Iva. Ma mhux għax Alla ħalaqni hekk. Jiġifieri l-iskuża banali u dawa faħxija li ħafna Maltin u għawċin bela u inkluż anke madwar id-dinja. Ifqu ipperpetrawha. Alla ma ħalqek kif int. Għaliex inkella jekk jiena l-mument li jiena jkolli xi ngħid mal-mara, jew ma xi wieħed minnkom jew xi ħadd ieħor, inwaħħal f'Alla dak għajjina għax Alla dak Alla jridni nkun hekk. U tiġi d-da'wa. Kollox jieħel Alla. Ammen aħwa? Imma hemm tama kulħadd jieħu nifs il-ġewwa. Hemm tama. Imma l-ewwel kelli nibda b'dik. Ammen? Fil-ktib tar-Romani kapitlu 5 vers 12 jgħidlek. Għalhekk bħalma kien permezz ta' bniedem wieħed li fid-dinja daħal id-dnub u permezz ta' dnub il-mewt, hekk ukoll il-mewt laħqet il-bnedmin kollha għax kollha dimbu. Smajta di? Romani 5:12. Kulħadd dineb mill-liġ kan wieħed sar akbar wieħed. Fil-ktib ta' Salmi 51 u fil-Romani kapitlu 3 aħna twelidna fid-dnub. Dik mhux il-kreazzjoni tal-Alla. Alla ma ħalaqx bniedem fid-dnub. Dak huwa d-demonju li irrikrea sa ċertu punt id-diżin li Alla kellu u korrompih. U aħna kollha qegħdin fi xbija ta' rikreazzjoni korrotta, korromputa, perversa. Kollha. B'kull pastor, b'kull evangelist, b'kull diaknu, b'kull isqof, b'kull papa, b'kull assis, b'kull soru, kollha aħna ikkreati korrotti. Kollha kemm ikoll, ġifieri. Kull bniedem li qattex fuq din id-dinja u għad xi darba tridix. Imma. Kulħadd jgħid imma. Glorja l-mulej. Importanti. Aħna nafu li meta d-dnub daħal fid-dinja, daħal minn kulħadd għar-raġuni għax meta l-bniedem kellu tfal, meta l-ewwel bnedmin kellhom tfal, ma kellhomx il-bnedmin id-tfal fil-ġenna, mhux għax ma kemmx, sena ftit, għax kien hemm il-ġenna tal-Alt u Alla qallhom biex ikatru. Għal dawk li forsi taħsbu li d-dnub għax kellhom is-sess, dak mhux id-dnub. Is-sess mhux dnub barra miż-żwieġ. Is-sess se tagħmel fil-għodza fil-għaxija sewwa kull kurur u f'kull pożizzjoni barra, by the way biex inkom tkun tafu għanek klarifika li nnifsi darba xi ħaġa li forsi nsejt insemmija ma ħanejdilkom ħanedukak għal dawk li ma tafux ħadkunu edukati. Ma tistax tagħmel sess fil-patata. As simple as that. Hija abominazzjoni raġel bejn raġel, inkluż raġel bejn mara. Hija abominazzjoni, mhux just dnub, abomination, iddaħħal id-demonji f'ħajtek. Yes. Isma, ippretendu li titalmhom dawn l-affett minn hawn, għax Alla hekk irid li jiġi l-poplu tiegħu edukat. Xi titallema, ma min titallema jgħallimilek il-Ministru tal-Edukazzjoni? Mela, il-kelma tal-Alla qatt huwa permessiv li raġel u mara jew raġel ma raġel jagħmlu xi tip ta' sess fl-anal, in the anal area. It's always forbidden. It's a sin, it's demonic, and it will enter a curse in your life. The rest, gawdi. Have fun.
U dejjem biss quddiem Alla biss fi żwieġ, fil-patt ta' żwieġ dejjem. Amen? Halleluja. Mela, meta Alla ikkreana, qed nerġgħu ngħidu, ikkrea l-bniedem perfett. Imma issa ħadd mhu perfett. Hawn xi minnkom taħsbu li intom perfett? Imma għadni ma wasalx għal Jesus. S'issa għadna fi ġbija ta' Adam u Eva. Qed tifhmu aħwan? Alleluja. Allura ħadd issa huwa perfett. Għax issa l-bniedem li twilet mill-bniedem, ismaw, taf intom kontu tafu li fil-Bibja hemm ieħor Son of God? Kontu tafu li Adam jissejjaħ Son of God? Għatmaratu għadi fil-Bibja? Jiktib ta' Mattew il-ġenealoġija ta' Adam, mur wara, il-ġenealoġija ta' Mattew. Adam is called the Son of God. Mux bħal Ġesu Son of God, għaxan kajna u inti Son of God illum fi Kristu. Sawa, mux bħal Ġesu. Iġifiri Adam, l-unika zerrija li għat esperjenza kienet Alla. Imma għaset qabel kajin u l-komplement esperjenza u z-zerrija ta' omma u missirom waqqa fid-nub. Għalek aħna mwildin minn zerrija mħasra. Għalek kumbat jiġi fl-ewwel Pietru kapitlu 2 fejtejlek intom għadkom bżonn. Jew intom li ġejtu mifdija bid-dem qaddis ta' Kristu, mhux mifdija bid-depp u bis-silver, messa ġejtu mifdija bid-dem ta' Kristu, bil-kelma talla u mwilda mill-sperma talla. Iż-żerrija talla. And it's called in English, what is it called? The uncorruptible seed. Iż-żerrija li ġejja minn Alla li ma fiex iktar id-dnub. Mela kull min għadu mhux imwielet miġdid, inti għadek fid-dnub, mitluf, maqtuħ minn Alla, misħut fi triq tal-infern, bla tama, bla maħfra u bla ħajja. Plus. Ilana Adi, is this a bit too heavy for you guys? Are you understanding this? Għalix amazing, għanedilkom aħwa, skużawni ħankunna bombastiku. Niddejja, nibtnikket, u l-kelma vera hija nitqalla, meta nisma' nies kollox jeħel Alla. U xi kultant ħanejda ċara. U jalla jisimu għam l-ikbar nies li jaħsbu li huma l-ikbar għax wara kollox qudiem Alla kulħadd traba. Inkluż anke reliġjużi jgħidu għadi. U ħanejdilkom xi ħaġa intom reliġjużi li tiġu fuq il-programm li ma jisma' u stazzjon ma jiswa xejn. Kollha tidu tkunu tagħtu rendu kont tal-ħmerijiet tad-da li tippritkaw li twarbu u tawġu l-Vanġel ta' Ġesu Kristu. U morru waqrawa fuq il-Televizjoni Nazzjonali, Galatin kapitlu 1 vers 6 sa 9, fejn Alla jwissi li huma misħuta li jippritkaw Vanġelu differenti. Kemm hemm misħuta minnkom? Imma nifhimkom, għax għadkom skont iż-żerrija ta' missierkom u għamkom li huwa misħut. Għadkom ma doqtux, ma ġejtux imwilda miż-żerrija Alla. Kieku titkellmu differenti. U jekk ma jogħġbokx, ħadd ma qallek biex poġġi fuq dan iċ-channel, aqliblu. Halleluja. Gloria l-Mulej. Thank you, Jesus. Għalhekk il-Bibja, għaliex taħseb il-Bibja tallimna u tkellimna fuq is-saħħa tal-ġenerazzjonijiet. Għaliex nitalmu fuqha? Għaliex fl-10 kmandamenti l-reliġjon twistjata perverża ta' Ruma qalbet anke l-10 kmandamenti u bidlithom u kisrithom? Għaliex? Alla wieħed, jimminni xum, tħabiex rasek. Imma għandi l-biża Alla. Għara ma taħsibx li malili jżomni iktar kontabli mill-li jżom li l-ek saċertu punt,
Għax il-verita li naf jien u l-verita li taf intom kollha kemm inkom tidu rendu kont għalija. Qed tifhmuha. Xi tfisser intom taf xi tfisser ġenerazzjoni saħta tal-ġenerazzjoni jew saħta ġenerazzjonali? Tafu x'tfisser kelma ġenerazzjoni? Il-kelma ġenerazzjoni ġej mill-kelma ġene, ġin, mhux jeans. Ġene. Ġifiri fid-DNA tiegħek spiritwali hemm saħta. Ġifiri hemm imħallat maruħek saħta li ġejja minn Adamu u Eva. Kull min huwa mwiled fid-dinja jitwieled misħud. Kontu tafu għadi? Tista' tagħmdu jistamidulek l-isqof il-Papa u l-Kardinali kollha tad-dinja. Baby, xorta għadu misħud. Sakemm ma jitwilidx mill-ġdid. Issa dawk li forsi jtejdu allura l-babies meta jmutu x'jiġrilhom. Imorru l-ġenna għax għadhom mhumiex kontabbli. Għadhom mhumiex kantabbli. Alright, dik il-kelma, mhumiex kontabbli. Pawlu jgħid f'Rumani kapitlu 5 jiena sirt kontabbli ta' dnub il-mument li jiena kont naf xi tfisser issa dnub. Qed tifhmu? Issa. Alleluja. Mela aħna nemnu fil-saħħit tal-ġenerazzjonijiet u aħna hawnhekk rajna bosta nies jinħelsu minn saħħta tal-ġenerazzjoni. Moħħkom għal dawk li intom tidu just you go as business as usual. Għal min mhux imwieled mill-ġdid, għadek qed iġġor is-saħħta tal-ġenerazzjoni ġo fik inti, 100, 1000%, U min ma jimxiex ma' Kristu vera, għad għandek is-saħħta tal-ġenerazzjoni dejjem tipprova tilħ ekku taħkmek. Halleluja. Aħna ħadd minna, kemm minnkom tixtiequ tmutu? Ħadd minnkom ma jixtiequ mutu? Inti tmur għand it-tabib, tmur l-isptar għax ma tixtieq tmut, għax kont tmur tmut tħallek dik il-marda tieklok. Imma tagħmel minn kollox biex tfiqux vera. Għax ma tixtieqx tmut. Hemmhekk inti diġà qed tagħti xhieda li inti qed tmur hemm xi ħaġa qed tiġi kontra tiegħek li parti minn hekk inti tixtieq il-ħajja ma kif se jkun immut. Taf kemm hi umiljanti li tmut. Mhux li tmut għax il-mut. Ovvjament imbagħad tmur il-ġenna jekk għandek il-Kristu u jekk m'għandekx il-Kristu tmur dritt l-infern. Imma ejja taf kemm hija umiljanti lina u inti inħossuna kemm inħossuna bullies u bravi u intelligenti u anointed. Xi darba ħaġġaruk ġo kaxxa u ħajkluk id-dut. U jagħmlu festa fuq bik. Do you understand? I don't know what people have to be proudful about. What are you marching for pride about? What are you proudful of? Fuq xi xin kburi. Fuq xi xin għarin ikun kburi, fuq xi. Għax dak li għandin għandhom miljoni bħal mandi. Dak li jina kapaċi l-ħaqt illum għamluħ miljoni l-ħaqt. Għaw da baqsi, xiex. U l-ħmiċ li jina nagħmel, mux jina kburi bieħ, jina nibza minn Alla minnu. Mela mun nipportrejħ publikament. Kburi fuq xiex. Kburija waħida hija l-akbar dnub. Aħseb wara l-kumplament. Kburi biex! Min għandu jkun kburi, bej? Fuq xi xint kburi? Għalhekk Ġesu jibqa' biss l-unika tama tad-dinja u biss li jibqa' jaffrilek it-tama ta' ħajtek u biss li jista' jħorġok minn din il-ħatfa tad-dnub. U biss joħorġek minn ħakma tad-demonju. Taf li inti kif tal-għajnek f'din il-art jiġi jalik id-demonju, jaħtfek id-demonju jiġi jġorruk l-infernu, jkaxkruk. Imma taf li jekk inti talla jiġi għalik Ġesu Kristu l-anġu tiegħu joħduk il-ġenna. Jiġi jklejmjaw dak li huwa tiegħek. Glorja lill-Messier Qaddis. Alla ma ħalaqniex giddieba. Alla ma ħalekx tiċċitja,
Alla ma ħalaqekx tmur tagħmel is-sess ma mara u ma raġel u ma annimali u ma kull ħelma. Kollha jeżisti fid-dinja. Alla ma ħalaqekx qattil. Alla ma ħalaq il-ħadd qasqas. Alla ma ħalaq il-ħadd ħallil. Alla ma ħalaq il-ħadd jobot il-ħuħ u l-oħtu u l-umanità. Alla ma ħalaq il-ħattek. Mela jafej dan id-da li Alla ħalqek kif int. Alla ma ħalaq ħadd sakranazz. Daw kollha juru li aħna u hemm ruxma tal-istoħra tad-nubiet, aħna l-koll għadna taħt id-dominju tad-dnub, tal-gidba, taż-żerrija tad-demonju. U meta aħna nagħtu lilna nfusna biex nagħmlu dawn l-affarijiet, qed nerġgħu impoġġu lilna nfusna taħt l-istess liġi li ġiet tiġi perpetwata fin-natura u fl-aġenda ta' Satana. Ta' meta l-umanità waqt mill-glorja. Għalhekk aħna kuljum irridu nissottomettu ġisimna, irridu inġeddu femitna. Kuljum għal dawk li intom tgħidu għax darba qrajt tal-Bibja ta' u x'taħseb lil ħadd. X'taħseb li akkwistaj? L-iskrittura tgħidlek il-ħobsna ta' kuljum tirtiklu, mhux ta' ġemilu għax imboffa. Manna kuljum. Manna friska kuljum. Romani kapitlu 12 vers 1 jgħidilkom nitlobkom ħuti. Għal ħnina tal-Alla offru ġisimkom b'sagrifiċċju kuljum ħaj. Kuljum. Għax hemm affarijiet f'ġismek, inti taf l-iskrittura tgħidlek li dan il-ġisem mhux ħajret il-ħajja ta' dejjem, u tafu. Jiġifieri għandek kemm għandek ġisem, I'm sorry, kollu d-dud ħajkluh. U jek tagħmelhom aktar kontenti id-dud, kurrix ma ta' kejkiet u pasti qabel ma tmut. Ħalli kollhom iktar jieħdu. U jek tagħmelhom fis-sakra, ibla fliskun whisky ħalli id-dud jkunu kollha fis-sakra ma teqgħu jikluk. Għal daw kollha intom tagħmlu l-ġim, jew toħroġ ma' ġim. Tajjeb li tagħmlu l-ġim. Il-Bibja tgħidlek li l-eżerċizzju għandu benefiċċju għal din il-ħajja temporanjament. Imma m'għandu l-ebda benefiċċju għal ħajja dejjem. Zero. Imma jekk tuħosseb ġismek, forsi tgawdi naqra iktar ħajja fuq din id-dinja ħalli ġismek ma jittieħx għal mart. Ovvjament jekk ma tuħsibu tista' timrad tkun iktar suscettibbli għal ċertu mart, ok? Halleluja. Nitlobkom ħuti. Aħna tal offru ġisimkom b'sagrifiċċju ħaj. Għaddis, xi tfisser għaddis? Tfisser aqbad ġismek u warbu għal Alla biss. Joġob lil Alla ġifieri l-qima spiritwali tagħkom. Timxux ma' xejra ta' din id-dinja din il-Kristjani tgħidha, iżda nbidlu skont id-ġdid ta' fehmitkom, ġifieri kuljum biddel kif kont taħseb qabel. Għax kif kont taħseb qabel, kont taħsebha bħal demonju. Kont taħsibha bħal ta' ġenerazzjoni li għadha korrotta, korromputa, imħassra. Biex hekk inti meta tibda tġedded femtek isma' għadi. Once inti tibda tġedded femtek kuljum bil-kelma tal-Alla, inti mbagħad jirnexxielek taraf x'inhi rida tal-Alla. Mela qabel ma tkun taf x'inhi l-Bibja ma tafx x'inhi rida tal-Alla. U hemm ċans kbir li inti rida tal-Alla dik ma tafix, u hemm ċans kbir inti rida x'Alla jrid fil-ħajja tiegħek ma tafux. U la ma tafux, wis probabbli m'inti xi twettqu. U biex tkunu tafu x'inhu tajjeb u li joġob il-Alla. Dak kollha li intom qegħdin preżenti u qed taraw dat programm fuq televiżjoni u Facebook, YouTube. Jekk inti m'għandekx l-ispirtu tal-Alla fik, inti laqqas ħadd tkun taf x'joboġ u ma ġabx l-Alla. Għalhekk meta bniedem verament ikun ta' Kristu, id-dnub idejqu. Ma jekk inti għedin fid-dnub u komdu u tiġi u toħroġ li b'xi skuża banali perverża maħmuġa giddiba għax kulħadd hekk jagħmel mhux kulħadd number one mhux vera. Mhux veru kulħadd. Imma inti titkellem hekk għax għadek taħt is-saħta ta' ommok u missierek Adam u Eva. Tifhmuha? Ġesu qal li x-xitan kien qattil u giddieb mill-bidu. Ġwanni 8:44 naqrawhom.
Intom ġejjin minn missierikom. Ara aħna hemm żewġ missieriet fid-dinja. Jew missierek huwa missierek tas-sema fi Kristu, jew nkella missierek huwa id-demonju għax inti mwieled jew mwielda minnu. Mela hawn min hu mwieled mid-demonju u hawn min hu mwieled minn Alla l-missier. Ifmu sew, għal dawk li intom ġodda ifmu sew. Kull min huwa mwieled fid-dinja l-ewwel missier tiegħu li esperjenza huwa x-xitan. Inti twilid fis-saltna tiegħu, taħt is-siddutu tiegħu, taħt il-ħakma tiegħu, bid-dnub tiegħu, bid-DNA tiegħu, bin-natura tiegħu. Kemm minnkom xi darba mortu lezzjoni kif għandek tikdeb? Kollha kontu tafu di natura kif tikdeb. Kemm minnkom xi darba mortu xi lezzjoni biex xi ħadd jgħalmek kif tiċċitja? Ara kollha kbirtu bravi tafu tiċċitjaw. Kemm minnkom xi darba mortu xi kors kif tiggossipjaw tqasqas kontra l-pastor? Kollha tafuha di natura, imma di natura imħassra biex intom tikkonfermaw dak li Alla tippritkaw qed ixandar il-lejla li intom mhux vera fix biet Alla. Għax Alla ma jagħmilx dan l-imbarazz. Ħabbilx rasek, jien bħalkom. Kulħadd minn twilet mill-bniedem, kulħadd. Kulħadd. Għal dawk li jgħidu imma Alla kieku Alla huwa mħabba ma jitfal ħadd l-infern. 100% Alla ma jitfal ħadd l-infern għax infatti kollha sejrin di natura l-infern. Taf li aħna kollha twilidna d-destinati tagħna, d-destinazzjoni tagħna huwa infern. Kont taf int? Mhux Alla tajbatek l-infern. U laqqas ir-raġel jew il-mara, int trid tmur hemm. By default, eżatt, kif ħriġt mill-factory. Aħna kollha konna fi triqna l-infern għal dawk li tippritkaw il-ħmerijiet. Sednuni fuq il-programm, ħantikom ħasla pubblika quddiem nazzjonali. Halleluja, għax għandkom bżonn tindif għalhekk ta'. Sewwa. Għal dawk li intom toqgħod tippritkaw x'Alla ma jitfal ħadd l-infern. Intom sejrin qabelhom kollha. Bħalma qalilkom Ġesu f'Mattew kapitlu 7. Intom talqu il-bib tal-ġenna u talquh għal ħadd ieħor biex qashom ma jsalvaqgħu u tagħmluhom għamluhom id-doppju id-disel il-ħażin, ix-xitan bħalkom. Kollha twilidna id-destinati għall-infern. Għalhekk Ġesu ġi biex jittorrompi u biex iwaqqaf din il-ħsaħta li kien fuq id-dinja biex jekk inti trid. Biex min huwa mhux iblaħ, min jiftaħ għajnejh u lesti jkun umli u nagħmlu marxa l-umiltà minflok tal-gburija. Min kapaċi jgħid mulejtini grazzja nara? Mbagħad u jistembaħ għax riqet fir-raqda tal-mewt bħalma tgħid l-Iskrittura. Jistembaħ. U waqt li seħ l-infern Alla jaħtfu. Għax qallu mulej tiegħi u Alla tiegħi salvani. Kollha kontu destinati għall-infern. Kollha. Xuħut minnkom kontu in a very fast race. Ma kollha l-istess destin kontu. Kollha kemm aħna. Ġesu qal Ġwanni 8:44. Intom ġejjin minn missierkom li hu x-xitan. Jekk inti m'intix imwieled minn ġdid, Alla tas-sema mhux missierek ta'. Iqaf għid il-gidba. U jekk Alla huwa missierek tas-sema, trid tagħmel dak li jħobb Alla. Tafx għal Ġesu f'Luqa kapitlu 11 vers 27 sa 28. Meta xi ħadd beda jgħid fil-folla, aw ommok. U bdejt il-mara, imbirek is-sida li irdajt u l-ġuf li ġibek. U Ġesu għalla imbir kien iktar. Tifmuha sewwa di? Imbir kien iktar dawk li jisimgħu il-kelma ta' missieri u jwettquha. Dawn huma mberkin. Tgħid li xtak pastor il-lejla.
wake up call għax ħafna qegħdin fit-triq il-wiesa tat-telfin. U min iwissik għax joħobbok. Imma laqqas Alla ma jista' jikkonvinċik, maqqas jien ma nista' nikkonvinċik. U dan kien qatt tilsam il-bidu jgħid Ġesu u qatt ma żamma l-verità għax il-verità ma tinsabx fih. Meta jigdeb ikun qiegħed jitkellem tal-ju għax dak jiggidib u missier jigdeb. Mbagħad lili għax ngħid is-sewwa ma temnunix. Ngħidilkom għaliex. Għaliex ix-xitan jgħid il-gidba bil-ħlewwa u Alla jgħid il-verità u jinfdek. Alla xebla. Xitan rixa. Għalhekk l-Iskrittura tgħidlek xitan jarax il-widnej. Ġesu jtarrax omlok il-widnej. Imbagħad lili għax ngħid is-sewwa ma temnunix. Min minnkom jipprova li jien għandi xi dnub? Qed jgħid fuq Ġesu hawn. Jekk jien ngħid l-verità għaliex ma temnunix. Isimgħu di u din ikklejmija għalija u għal minu veru tal-Alla. Minu minn Alla jisma' dak li jgħid Alla. U għalhekk li intom ma tisimgħux għax intom ħafna li tistagwu dan il-programm u l-Facebook u l-YouTube imma xorta di tagħmlu tridu intom. Tisimgħu imma bħalma qal Ġesu f'Luqa 4 xorta ma tisimgħux. Għax ma tħobbux il-verità. Taraw imma xorta ma tarawx għax ma tħobbux il-verità. Jisir l-bniedem biex jara inti tista' tagħżel li tara u tista' tagħżel li ma tarax. Il-bniedem biex jara irid l-ewwel jobod biex jara d-dawl irid l-ewwel jobod id-lamm. Biex inti tiskopri l-verità l-ewwel tibda billi tobod il-gideb. Anke jekk jgħidulek dak li inti drajt bih, jew drajt bihom, jew drajt magħhom. U menu il-verità ma titbiddel għal ħadd. Għajdkom storja vera sabiħa. Interessanti u nitalmu ħafna meta niġu għaliex peress li għaw ħafna li waħlu falla u tibqax waħħal falla. Jiġrilek qatt waħħal falla. Qatt. Tista' tgħid mulej għajni, tini l-erf x'għandi nagħmel imma qatt waħħal falla. Jiġri. Darba kien hemm raġel sinjur u da kellu żiemel u din hija storja milli ġejja mill-Orjent. Ovvjament mhux ma kinux jitkellmu bħalma jitkellmu l-Kristjani ma fija talima. U dak kellu żiemel u ħarablu. U ġie sieħbu fuqu lil dan is-sinjur u qallu Sinjur. Qallu din xorti ħażina li ġiet fuqek. U s-Sinjur qallu fina x'nifhem fix-xorti tajba u ħażina. Ftit ġranet wara, iż-żiemel li ħarablu ġie lura. Imma ġab miegħu 20 żiemel ieħor. U l-ħabib tiegħu qallu Sinjur, naħseb mhux xorti ħażina kienet ta' di, naħseb dik kienet xorti tajba. U da qallu Sinjur, qallu jiena min jien biex ngħid x'inhu xorti tajba u xorti ħażina. Mela waqt li t-tifel tiegħu kienet jilgħab ma' dawn iż-żwiemel, wieħed minn dawn iż-żwiemel jagħti daqqa ta' siq u jkisser siq it-tifel ta' dan is-Sinjur. Jiġi sieħbu u jgħidlu Sinjur, meddera, mhix xorti tajba li ġew dawn iż-żwiemel kollha? U l-Sinjur qallu jien min jien biex ngħid x'inhi xorti tajba u xorti ħażina. Għaddew ftit jiem u mill-villaġġ tagħhom fejn kien joqogħdu ġew gang ta' nies ta' rġiel u ġew biex jirrikrutaw jaħtfu żgħażagħ biex joħduhom fil-gang tagħhom u jaħtfuhom. U marru fuq il-bib u qalu għandek tfal inti u dara t-tifel tiegħu. U qalu u qed mill-kap dal din il-gang qal da għandu saħħ miksura. Da mhux madam m'għandniex nabbuh, tlaqna lem. Qalu Sinjur,
Allu naħseb it-tifel tiegħek ma kienx xorta ħażina li kisa saqaħ, kienet xorta tajba. Għaliex aħna nafu jiena u inti nafu li dak kollu li huwa taġitu tajjeb ġej minn Alla l-Missier Ġakob kapitlu 1. U Ġesu jgħidilna jiena ġejt għalkemm ix-xitan ġi biex jisraq ikkisser u biex joqtol, imma jiena ġejt biex ikolkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Imma l-ħajja tittażilha. U waqt li inti qed fil-mew tista' seħħ il-Ġesu biex jagħtik il-ħajja. Waqt li inti qed fid-dub tista' seħħ il-Ġesu biex jagħtik il-maħfra. Waqt li inti qed fil-mewt, waqt li inti fid-dlam tista' seħħ il-Ġesu biex jagħtik id-dawl. Biex imbagħad Alla jkun jista' jgħid u inti tista' tgħid mal-mulej għax dak kollu li ġi fuqi Alla xorta dawru għal ġid tiegħi. Halleluja! Amen. Amen, halleluja. Il-lezzjoni hija li hemm affarijiet li fil-ħajja vera ħajġrulek. U nuk li toqgħod tgħid għax Alla jaqaf. Ħaġa waħda żgur għandek dejjem tgħid. Din mhix tort Alla. Iqaf waħħal fil-mulej. X'ġara ħażin fil-ħajja tiegħek. Alla mhux xi wieħed li joqgħod jikkontrolla l-puppets minn fis-sema u joqgħod jikkontrolla lilek u lili. Meta tiġri xi ħaġa ħażina bħalma rajna Glorja lil mulej il-Sister Josette. X'testimonja tarik? Sena u nofs ta' test fuq is-saħħitha. Qatt ma ħollet falla. Rajna il-Nick Vucic twilet mingħajr saqaj u mingħajr idej. Qatt ma waħħal falla. Ma xamel fis-sitwazzjoni għajtet l-isem ta' Ġesu, għajtet l-isem ta' Ġesu. U minn dan li jiena għaddej Alla żgur jista' joħroġ ħaġa tajba minna u għall-glorja tiegħu. Għax skont il-Ktieb ta' Romani kapitlu 8 vers 28 xtejt. Għax kollox iseħħ ta' ġid għal dawk kollha li jħobbuh. Alla jġib kollox għas-sewwa għal dal-ġid tiegħek, għal dawk li intom imsejħa minnu. Amen? Grazzi Ġesu. L-akbar valur fil-ħajja tagħna li Alla tak hija l-għażla tal-libertà. Jiena u inti ma nistgħux inħobbu verament mingħajr għażla. Ħadd ma Alla mhux ħajsfurzak tħobbu bil-fors, inkella m'għandekx għażla. Il-fatt li minn Ġenesis għal Apokalissi aħna niġu malma li Alla huwa ġust, Alla huwa righteous, sew, Alla huwa fair, x'jallimna Alla huwa ġust? Jallimna li kull ma tiġri f'din il-ħajja mhux kollox qed isir minn Alla. Mhux kollox qed isir minn għax inkella Alla kif jista' kollox jagħmelu bħalma xi ħadd jaħseb u mbagħad Alla jżommok kontabbli. Bla sens. Jista' inti xi ħadd iġi pritkalek xi ereżija jgħidlek għax kull ma jsir kollox minn Alla jsir. Mhux vera da. U mbagħad iżommok kontabbli tal-li għamiltu. Le. Ħanilkom aħwa. Moħħkom hawn. Moħħkom hawn. Id-dinja mhijiex taħt l-influenza ta' Alla. Id-dinja hija taħt l-influenza tad-demonju. L-ewwel Ġwanni 5 vers 17. Id-dinja kollha hija taħt il-kontroll u l-influenza tax-xitan. Imma aħna li mwilda minn ġdid. Aħna ewlied Alla, aħna qegħdin f'salt oħra. Aħna qegħdin taħt influenza oħra. Qed tifhmu differenza? Grazzi Ġesu. Itgħallimtu xi ħaġa llejla? Ħafna affarijiet li jiġru minħabba l-propju Alla tagħna l-libertà. Praise and worship team, please. Jiġru minħabba li għandna tal-libertà l-għażla. Imma sfortunatament ħafna jgħażlu ħażin. Amen? Ħanilkom aħwa, moħħkom hawn. Jiena u int ir-riżultat ta' għażliet. Many people don't want to hear this. Jiena u int ir-riżultat ta' għażliet. Xi wħud għażliet ta' oħrajn qabli. Kemm minnkom inti battula xi SMS jew xi WhatsApp jew xi email illhom ukoll missierek, u jiena qiegħed hawn qed nistennik intom ħad tagħmlu xi ħaġa ħa niġi. Dik kienet l-għażla ta' missieri. Alla intervjeni
Għax anka l-isperma u l-bajda ma jistawx jagħmlu tarbija waħedhom, xorta hemm bżonn il-ħajja talla. Amen? Xorta hemm bżonn in-nifs talla. Id-dinja qiegħda fid-diżastru li qiegħda minħabba li ħafna jażlu x-xitan qabli ma jgħidulux jiena ħanażel ix-xitan. Imma meta inti ma tażilx xiri talla, tażel li xiri id-demonju. Amen? U għed tobdi xirit id-demonju. U għed mur kontra d-dizim perfett Alla. Amen? ħafna jaħsbu li huma liberi biex jażlu u ekku. Imma jinsew li mhumiex libri mill-konsegwenzi tal-għażliet tagħhom. Moħkom hawn. X'tażel inti fil-ħajja? Inti għandek il-libertà tażel, imma m'għandekx il-libertà x'ħadd jieħu bħala konsekwenzi. U ħanejdilkom aħwa, moħħkom hawn. Meta Adam u Eva dimbu u għal dawk li jgħidu dik biex dik ħrafa ta' mhux vera, isimgħuni, dik hija dawwa min jgħid hekk. Għal-raġuni fil-skrittura fit-Testament il-ġdid taħt l-ispirazzjoni tal-Ispiritu Santu Pawlu l-Apostlu jgħid li vera kien hemm bniedem wieħed li dineb u vera kien hemm bniedem wieħed li ġie jdawwar ir-rotta kollha biex idawwar is-saħħa li jismu Ġesu Kristu. L-ewwel jismu l-ewwel Adam u dak l-aħħar wieħed jissejjaħ it-tieni Adam li kieku it-tieni l-ewwel Adam ma jeżistix, it-tieni Adam huwa bla sens. X'ġie jagħmel it-tieni Adam jekk l-ewwel Adam ma jeżistix kieku? Għalhekk qed tippritkaw il-ħmerijiet kontinwament. Indmu. Għax bħalma jgħidġagbu kapitolu 3 kemm kbira l-ġudizzju talla fuqkom li qed tiżvijaw popli. Alleluja. Ħanejdkom aħwa, intom kollha li intom hawn preżenti, għal dawk kollha li tissejħu Kristjani. Ara ma taħsibx li l-għażliet tiegħek jaffettwaw biss lilek. L-għażliet tiegħi jaffettwaw lili. Jaffettwaw il-mara li żewwiġt. Jaffettwaw l-uliedi li Alla tani biex irrabbi. Kamaw nies fid-dinja li huma tibatu llum id-deċiżjonijiet tommhom tom issierhom. Meta jiena nintaqa' ma' nies li ġej minn background ta' LGBTIQ li hawnhekk għandna madwar 30 minnhom li ħarġu minn dik il-ħajja. Taf xejdu? Maġġoranza assoluta. Abbużat meta kont żgħir. Ommi abbandonatna meta kont żgħir. Missieri telaqna meta kont żgħir. Ġejt ibbulijat kontra żgħir. Dak x'inhuma? Dawk kollha deċiżjonijiet. Li dak it-tifel dak it-tifla trabba b'dak il-weġġat. Għalhekk imbagħad daw il-30 ruħ u eluf madwar id-dinja oħra bħalhom x'ġara kellhom jitwildu minn ġdid biex imbagħad ma jibqgħux ibagħtu id-deċiżjoni ta' ħadd ieħor, issa jibdew igawdu d-deċiżjoni tagħhom. Qed tifhem kif tista' inti tibda ħajja ġdida u rotta ġdida? Amen? Għalhekk il-mulej jżomm l-umanità kontabbli? Kull uman, kull wieħed minnkom Alla jżommkom kontabbli, please kulħadd poġġi bil-qiegħda. Tajjeb u ħażin, inti tittat rendu kont quddiem Alla taf? Anka dnubiet li ħadd ieħor ma jarax qed jaffettwaw id-DNA spiritwali ta' familtek. That's a very high responsibility for you and me. X'deċiżjoni qed tagħmel illejla biex inti taffettwa b'mod pożittiv il-ġenerazzjonijiet li ġejjin warajk? Il-genes spiritwali, il-genes naturali tiegħek. Meta jiena rajt illum il-ġurnata rajt fuq 1000 ruħ jinħelsu mix-xjaten. Xi wħud minnhom mhux dejjem u mhux kollha, meta jitkellmu u ngħidilhom minn fejn ġejt, minn fejn dħalt. Minn ommu kienet prostituta. Minn nanna tiegħu kienet murant is-seħħer tax-xorti. Skużi l-espressjoni, iż-żikkola miskin dak it-tifel tibati is-saħħta fil-genes tal-għażla tan-nanna. Imma meta tirċievi Kristu mbagħad, kull demonju tkissillu kull seta u kull dritt. Halleluja. Grazzi Ġesu! Halleluja!
Mbagħad tibda ġenerazzjoni ġdida imwilda mis-sema, mhux iktar imwilda mid-dnub u mis-saħta. Halleluja! Oh, thank you Jesus. Qatt ma Alla huwa l-problema, Alla huwa s-soluzzjoni fil-ħajja tiegħek. Ħan serraħlek moħħok. Jiena kontra ħadd, ma kontra l-gideb iva b'mod assolut. Kontra l-korruzzjoni iva, kontra l-perversjoni iva. Tidnejlek għaliex għax da kollu iżomm il-bnidem li Alla ħab skjaf. Kont taf li d-dnub li qed jaħkmek int skjaf tiegħu. U meta tiġi skjaf ta' dnub, qed tiġi skjaf ta' demonju. Għax il-mulej dinna huwa missier il-dnub, missier il-gideb, missier mela inti tit id-demonju jaħkmek. Jew tit il-barka Alla tal-missier u l-preżenza tiegħu kontinwament miegħek u fik. Kemm minnkom tippreferu l-preżenza Alla? Mela l-lejla dawk kollha li għadkom ma biddiltux il-ġenerazzjoni. Il-lejla ħad bidlu għalhekk regeneration. Il-Bibja tgħidlek aħna niġu irriġenerati, Titu kapitlu 3 vers 4 u 5. Aħna niġu irriġenerati, ġifieri Alla jtina ġins ġodda. Xiex biex? Bil-kelma Alla u bil-Ispirtu Santu. Jiena riġenerat. Imma jekk m'intix irriġenerat, int id-diġenerat. Għax meta għadek m'intix imwieled miġid, hemm id-dnub is-saħta u l-kundanna ta' diġenerazzjoni taħdem fih. Isimgħuni moħħkom hawn. Ħan irfes kallijiet iktar. Kont ħansir pediatrician. Jew podologist jgħidulhom. Podologist pediatrician tfal. Dak li jagħmlu tfal u dwifer ta' tfal ta' xejdulu. Podologist. Kont ħansir podologist mela. Għax tgħix kemm nirfes kallijiet u naddaf kallijiet kontinwament. Gloria al-Mulej. Kallijiet Christian Ministries. Come and we'll set you free. Hallelujah. Għal kristjani li jħobbu l-Alla, mux għal kristjani li għadkom taħt il-ħakma tad demonju ħanejt. Mela meta t-divvotaw issa vota nis li huma irriġenerati. Mux għadhom taħt deġenerazzjoni. Għax milli kollha tik. Ups. Għarok naqasa bajku saqajk. O Ġesu. Ġagbu 13. Tejtek waqt li tkunu mġarbin, araw li ħadd minnkom ma jgħid Alla qed iġarrabni. Għax Alla ma jistax iġarrab għal ħażin u anqas mu se jġarrab lil ħadd għax kull bniedem imġarrab imġibet u jitħajjar mill-passjoniet mid-dnub u mill-ħażen u tħassir tiegħu stess. La titqarqu xaħwa eżisti għaj vers 16. Għax kull ħaġa ħażin, għax kull ħaġa tajba, skużani, kull ħaġa tajba li nidinata u kull don perfett jiġi mis-sema. Għalhekk aħna nkunu kontra l-Mart, għax il-Mart ma jiġix minn Alla. Is-saħta ma tiġix minn Alla. Id-deġenerazzjoni, il-biża, l-ansjetajiet ma jiġux minn Alla. Dak allura niġu kontra daqhom fis-sem Ġesu. Amen. U għalhekk aħna naraw il-mirakli, għalhekk aħna naraw il-fejqan, għalhekk aħna naraw in-nies jinħelsu. U għalhekk id-demonju darba għalli u kitibli u firma li Luċifru. Grazzi tal-attenzjoni. Għalli l-Vanġelu qed tippridka ġo pajjiżna ilu ma jinstema' Malta minn żmien Pawlu l-Apostlu. Għaw Malta l-maġġoranza ta' nsara ngħidilkom b'mod imħabba u bil-verità. Qatt ma doqtu kristjaneżmu intom kol ma doqtu paganizmu ippastardjat.
Vers 16 la titqarqux aħweżis tiegħi. Kull ħaġa tajba li tingħata u kull don perfett jiġi mis-sema jinżel mingħand il-missier lajn tad-dawl. Li fih ma hemm ebda tibdilu anqas del tad-didwir. Għax ritu willidna bil-kelma tal-verità. Kif nitwildu mill-ġdid? Bil-kelma tal-verità. Biex inkunu l-ewwel frott tal-ħlejaq tiegħu. Smajta di? Mela l-ħlejaq tiegħi issa m'għadhomx kull min jitwieled fid-dinja. M'għadhomx issa fi ġbija tal-Alla mhux vera. Issa kull min huwa miweled minn ġdid huwa fi ġbija tal-Alla. Inċert li inti mwilda meġdi. Inċert li inti mwilda meġdi. Għadu jaħkmek id-demonju. Għadu jaħkmek id-nub. Għadu jaħkmek il-vizzju. Għadu jaħkmek lejra, il-korla, il-naqqas ta' maħfra. Għadu jaħkmek. Għax fej jaħkem id-nub, jaħkem il-xitan. Id-nub hija z-żerrija ta' xitan. U s-sewwa u d-dusija huwa z-żerrija tal-Alla. Issa aħna ma nistgħux inbidlu l-għażliet li saru qabel, la tagħna u laqqas ta' ħadd ieħor qabilna. Imma nistgħu naqbdu l-futur, naqbduh bil-qawwa u bil-kuraġġ. U llum ngħid jien illum nażel futuru ħajja ġdida fi Kristu Ġesu. Amen. Illum jien għandi l-libertà li nażel li kolli ħajja sabiħa, ħajja ta' ġid, ħajja ta' barkiet. Is-salma ma għamlet x'għamlet, il-papa għamel x'għamel. Imma jien għandi għażla. U nukli noqgħod niskuża u noqgħod nitħassal lil nifsi. Hemm għażla qudiemi. Amen. X'ħan għamel? X'ħan għażel? Tħallix lil Adam u Eva jgħażlu għalik. Qed il-Ġesu jiġi f'ħajtek. Waqqaf il-weġġat, il-ġrieħi, il-feriti li qed jiddeterjorawlek ruħek, ġismek u d-destin tiegħek. Għażel illum biex biddel il-futur tiegħek billi tażel il-ħajja, billi tażel is-siġra. Kif tażel is-siġra? Is-siġra tal-ħajja kif? X'qal Ġesu? Tażel is-siġra tal-ħajja billi bħalma qal Ġesu, jekk intom tridu timxu warajja, inti trid tiġħad lilek nifsek li Adam u Eva m'għamilx. M'għamlux. Tażel is-siġra tal-ħajja, is-salib. Is-salib tiegħek u timxi warajja. Dik hija s-siġra tal-ħajja. U meta inti minn għalik qed tgħid ma jridniex nagħmel hekk il-mulej, tiskopri li Alla għandu ġnien kbir mimli frott u tjubija li hija worth it. Amen. Inti ma tistax tbiddel kif twelidt, imma tista' tbiddel kif tmut. Ma tistax tbiddel kif kien il-bidu ta' ħajtek, imma tista' tbiddel kif it-tmim ta' ħajtek ħajkun. Ġesu ġi biex ikollok il-libertà u biex ikollok il-grazzja u l-libertà tal-għażla biex tażel futur ta' tama ħajja għena u ġi. U meta tispiċċa minn din il-ħajja tgħid jiena mulej grazzi tajt il-grazzja li jiena għaxt għalik u bil-grazzja tiegħek. Qabel li kont mort fid-dnub, isseparat minn Alla, issa ġsir ħaġa waħda mal-Alla. Qabel li kont fis-saħta, issa ssibda tgħix fil-barka. Qabel li kont imħawwat, issa tgħix kun taf x'inhu l-futur u d-destin tiegħek. Qabel li kont maħkum mill-mart, issa ssir tiġi maħkum bil-fejqan u l-ħajja tal-Alla. Qabel li kont mingħajr tama, issa jkollok tama u konfidenza. Qabel li kont fil-biża li sejr dritt l-infern, issa tgħix bil-kuntentizza li sejr il-ġenna. Halleluja. Ġesu joffrilek dan kollu. U Alla jgħidlek ibni għal dan ikkreajtek jien. Din il-kreazzjoni tiegħi. Din hija l-kreazzjoni tiegħi. Din hija l-kreazzjoni li jiena ridt. Dan kien il-pjan oriġinali tiegħi u x-xitan daħal. Bl-għażla ta' uliedi stess, imminti wkollhom tista' tkun uliedi. Billi tażlu dak li Adam u Eva rreġettaw. Dak li ommok u missierek irreġettaw. Iva Alla huwa dak li jagħti l-ħajja. U dak li llum inti tista' tgħidlu s-sit tiegħi, il-mulej tiegħi u Alla tiegħi. Għażel li tibda topra taħt il-liġi tal-ħajja u ma tibqax iktar taħt il-liġi tal-mewti tad-dnub. Alla poġġa l-kors fil-ħajja, beda l-ħajja u l-ħajja komplit. Imma mhux kulħadd qed jgħix il-ħajja tal-Alla. Illum inti tista' tibda tgħix il-ħajja tal-Alla.
billi titwiled min ġdid. Tħalli ż-żerrija Alla titwiled ġo fik. Tkisser kull forma ta' gburija. U mbagħad aħna nkunu nistgħu ngħidu ma' Pietru. Aħna ma twilidniex mill-ġdid minn nisa li jitħassar. Imma minn nisa li ma jitħassarx issa. L-ewwel Pietru 1 vers 23 bis-saħħa tal-kelma Alla li tgħixu tibqa' dejjem. Neħħi kull gburija, l-gburija l-għar dnub. Infatti l-gburija l-mamma ta' kull dnub. U għal dawk li jridu jagħmlu l-marċis tal-Pride, ħad komplu żidu l-korla u l-ġudizzju Alla fuq raskom. U minflok tgħidu mulejja għandi bżonnok u ifqu għejdu Alla minnijak, mhux veru Alla ma mel il-ħadd minnkom hekk. Issa Alla jħobbok. Bħalma jiena kont niffornika man-nisa u meta smajt il-Vanġelu u nukli ngħid għax hekk ma' multa. Alla jgħidli mela twilet mill-ġdid. U bda ħajja ġdida. Mhux terapija, tkunu ipokriti. Kristu. Issa tista' tirreġetta l-Kristu u għandek kull dritt. Però ma għandek l-ebda dritt tiġħad il-konsegwenzi. Għax jibqgħu jiġru warajk tul ħajtek għall-eternità. Ejja nbaxxu rasna. Gloria li mulej għandis. Halleluja. Grazzi Ġesu. Irrifletti fuq il-klim tal-mulej li jiena għattilkom il-lejla. Rattab qalbek u bilja ruħek. Tħallix il-Alla jħares lejk jgħidlek jaqblaħ. Int li ċħatni minna jek inti kont taref meta waqt li fl-istess ħin għamilt iktar minnek innifsek iblaħ. Romani 1 vers 20 sa 23. Iblaħ dak li jgħid m'hemmx Alla. Kull jum is-sottometti li jek innifsek lejn ir-rida tal-laqra l-kelma u bdija. Tkellem Alla. Alla l-lum joffrilek indima, joffrilek maħfra da d-dbite. Is-sottometti ġismek, iqafuża ġismek għad-nub u toffendi lill-Alla Aziz li tant ħabbek u bat il-libnu għalik fuq is-salib biex imut għalik. Meta inti tażal l-Alla f'ħajtek tażal il-ħajja. Jekk tirreġetta l-Alla, inti tażal ix-xitan u l-mewt. Glorja lilek Missi. Għaw xaħat il-lejla jgħid li pastor din il-kelma kelli bżonn nismaħħa. Kelli bżonn nisma' dil-kelma, kelli bżonn nbiddel ir-rotta ta' ħajti u l-mulej tisejjaħli biex nbiddel ir-rotta ta' ħajti l-lejla. U nibda l-ħajja vera fi Kristu. Għax qed nagħmel l-irritin, kif irritin u x'inhi jgħidilha jien. Ismani Alla ma Alla għaw xaħat għandek bżonn tisma' smani. Alla ma jridx is-sagrifiċi tiegħek. U laqqas ma jinteressax fil-flus tiegħek. U laqqas jinteressax fil-karriera tiegħek. Inti qed tagħmel dak li Alla jrid minnek. U laqqas jinteressax mill-ministeru tiegħek. Bħali u bħalek Alla jerġa' jqajjem 1000. Importanti, imma min importanti f'xejn. Għax bħali jista' jqajjem miljun oħra Alla. Imma xi darba inti ħajtek ħatiġi fit-tmiem. U wejli la tħares lura x'kont offrejt lill-Alla f'ħajtek. Bħalissa da kollu intom minnhomx imwildi minn ġdid u minnhomx vera sottometti li jridet Alla qed iwissikom bimħabba fi Kristu Ġesu. Idin fil-triq tal-infern u tat-telfin. Imma llum tista' jkollkom tistgħu tibdew taqbdu r-rotta tal-ħajja ta' dejjem tal-maħfra tal-grazzja tal-ħnien tal-imħabba u tal-għena. U tal-ħajja ta' dejjem. Kulħadd rasu baxxuta, jekk dal-persuna tgħid li pastorina llum irid nagħmel għażla vera biex nibda ħajja ġdida ma' Ġesu Kristu, nitwilet minn ġdid, nitolbu maħfra, ikisser kull saħta fil-ġenerazzjoni tiegħi. U millum il-qudiem naqdi lilu l-biss b'qalbi kollha. Jekk dal-persuna jinti għolli dejk, hawn xi ħadd illum għolli dejk. Tixtieq taqdi l-Kristu f'ħajtek, verament, għolli dejk. Jekk inti għadek m'intix ċert li għalli ħansasik mistoqsija. Toħdux for granted dal qed ngħidilkom. Jekk inti tmut illum. Jekk inti tmut il-lejla. Inċert li ħadmu l-ġenna. Inċert li ħatara wiċċ Alla għandek il-ħajja ta' dejjem. Inċert minn dan. Għax jekk m'intix ċert. Number 1 tista' tkun ċert billi tażel il-Ġesu. Kull min għandu l-Kristu għandu l-ħajja. Kull min m'għandux li bent Alla m'għandux il-ħajja ta' dejjem. L-ewwel Ġwanni 5 vers 11 13. Min irid il-lejla u li jdejk
tgħid li pasta jiena rrid nażel il-Ġesu llejla b'qalbi kollha u nibda nimxi ma' Ġesu għal idejk issa stess. One. Min iktar one. Min iktar għal idejk. Tqogħdu xħarsu l-ewwel hemm għal idejkom. Min tażel ħajja il-Kristu fil-ħajja tiegħek. Daw kollha li intom fuq YouTube, Facebook, televiżjoni. Għaw xi ħadd minnkom il-mulej lejla kellimkom. Anka jekk redkom glorja lill-mulej. Aħjar disċiplina b'imħabba milli tarix tal-widnejn u jtellif lek ruħi. Għal dawk kollha li għolejtu jdejkom ejn umu bil-wifqa, kulħadd iqum bil-wifqa. Għal dawk li lejla lesti li tagħmlu din l-għażla fil-ħajja tagħkom. Kulħadd jibqa' fejnu sakemm nitolbu fl-imkien. Qegħdi talba warajja minn qalbek, poġġi jdejk fuq qalbek issa stess. Jekk inti tkun salf, jekk inti tkun salvat, b'nubitek vera maħfura u tittaqdi l-alla b'qalbek kollha, qegħdi talba warajja, tittemmen f'Ġesu Kristu li ben tal-ħaj. Tittemmen li Ġesu qajmu mill-inwiet mat-tielet jum u tittamlu s-sidu s-salvatur tiegħek. Jiġifieri mhux iktar xi trid int, xi jrid il-mulej. Kulħadd jgħid talba warajja issa stess, jgħidlu mulej qaddis. Grazzi tal-imħabba tiegħek. Mulej jiena kont fi triq tilej l-infern. Imminti ġejt f'din id-dinja. U qed tagħmilli din l-istedina fil-ħajja tiegħi llum biex ma nibqax sejjer fi triq tat-telfin biex inkun salvat. Ġesu, nindem minn nubieti. Aħfilli mulej għax minflok għamil dak li trid int, għamil dak li rrid jien. Ġesu għallimni nħobb dak li tħobb int, u għallimni nobbod dak li tobbod int. Mulej qaddis, Ġesu, salvani. Salvani mulej, tħallinix intilef. Tħallinix immur fl-abbisti tal-infern. Aħfirli d-nubieti kollha. Aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek Ġesu u imlini issa stess bil-Ispiritu Santu u bil-imħabba tiegħek. Millum il-qoddim Ġesu Kristu irrid insir nafek aktar. Illum niċħad li l-nifsi verament. Illum jiena ħajti kif kont nafa tiqafaw. U millum il-qoddim nibda ħajja ġdida fi Kristu Ġesu. Nerfa salibi, nannaq dik is-siġra tal-ħajja miegħi u nimxi warajk mulej. Ġesu, inti wetni li jekk jiena nemmen fik, jekk jiena npoġġi l-fidi tiegħi fik, inti ma tħallinix nintilef, imma tini l-ħajja tad-dejjem u s-salvazzjoni. Niċħad lid-demonju, kisser minn fuq ħajti kull saħta tal-ġenerazzjoni u għamel minni dak li trid int. Illum niddikjara minn fommi jien ta' Ġesu. Jien imwieled minn ġdid. Illum l-Ispiritu tal-Alla jagħmar fija. Illum jien salvat, mhux bil-grazzja tiegħi, ma bil-grazzja tiegħek mulej. Millum il-qudiem użani għall-glorja tiegħek u għamel minni dak li tixtieq int. F'isem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Amen. Jekk inti għaddik it-talba u xi ħadd għaddik it-talba l-ewwel darba f'ħajtek għal idejk. Grazzi Ġesu, glorja lilek mulej. Għatuhom ċabċi paħwa, grazzi mulej. Halleluja! Glorja lil mulej. Għal dawk kollha li intom qed taraw fuq YouTube u Facebook. Il-messaġġ ta' lejla kien straight to the point bħal dejjem, imma forsi kien hemm naqra laħam u għadam fih. Imma dak li jagħtik xedaq b'saħħtu mhux il-ħelu. Il-paċi magħkom YouTube, Facebook u televiżjoni, narawkom il-programmi li miss. God bless you, għatuhom ċabċiba kbira. Alleluja! Alleluja! Alleluja!